Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Nhar it-tlieta l-awtorità l-użu responsabbli tal-kannabis se tiftaħ l-applikazzjonijiet ta' twaqqif u l-liċenzjar ta' qdiet li jikkultivaw u jbigħu il-kannabis lill-membri tagħhom skont mudell li ma jħallilhomx profitt. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' din l-awtorità Leonid McKay spjega li dan huwa pass importanti minħabba l-fatt li f'dawn l-aħħar snin il-Gvern jeda diversi riformi fil-qasam tal-kannabis, inkluż fil-qasam tal-kannabis mediċinali. Fl-aħħar tax-xahar fit-28 ta' Frar propju nkunu qegħdin niftħu l-applikazzjonijiet biex non-profit organizations huma interessati li jirreġistraw u li japplikaw għal-liċenzja biex huma jieħdu il-proċess tal-kultivar distribuzzjoni tal-kannabis mhux mediċinali. Sabiex tiġi stabbilita assoċjazzjoni din trid tiġi rreġistrata minn minimu ta' żewġ fundaturi li jridu japplikaw u jiġu liċenzjati mill-awtorità. Fost il-kriterji li jridu jiġu sodisfatti hemm li l-amministraturi ma jistax ikollhom passat kriminali marbut ma' ħasir ta' flus u jridu jkunu ilhom residenti f'pajjiżna għal minimu ta' 5 snin. Ġi spjegat ukoll li kull assoċjazzjoni trid tkabbar u tikkultiva il-prodott tagħha stess u tul il-proċess kollu trid timxi ma' standards provduti mill-awtorità. Is-Sur McKay spjega li l-assoċjazzjonijiet jistgħu ibigħu biss kannabis li kabru ma' stess u li l-awtorità se tkun responsabbli għal monitoraġġ u l-infurzar tal-linji gwidi li jridu jimxu magħhom l-assoċjazzjonijiet. Kull sena l-awtorità se tirċievi wkoll rapporti finanzjarji awditjati minn kull assoċjazzjoni. Min ħajkun qed iwaqqaf huwa importanti li naraw illi qabel kollox ma jkollux interessi oħra ħlief dawk tal-harm reduction, ma jkollux interessi tal-business, u allura qed naraw illi ma jkollux interessi lanqas li jġib xi niċċa ġdida f'Malta bħalma huwa t-turiżmu, dik hija xi ħaġa li aħna qegħdin nitbedu minnha. Iċ-Chairman Eżekuttiv spjega li l-awtorità mhux se tittollera riklamar u promozzjoni ta' kannabis u se tagħti anke taħriġ lil persuni ewlenin fl-assoċjazzjonijiet dwar it-tnaqqis tal-ħsara. Enfasizza li l-awtorità mhix tippromuovi l-użi tal-kannabis imma tara li l-assoċjazzjonijiet ikunu sors ta' kannabis sigur u regolat. Nagħmlu għażla oħra importanti ħafna. Jew li nimxu fuq it-triq li mxew industri bħalma huma l-alkoħol u t-tabak li kummerċjalizzaw, li promovew, aħna qed ngħidu il-mudell tagħna huwa kompletament differenti. Huwa mudell bbażat fuq responsabilità li jagħti priorità l-ewwel qabel kollox harm reduction lil persuni li qegħdin jikkonsmaw mhux business interest. Dan il-mudell ġie mfaħħar ukoll minn Steve Rolls mill-Fondazzjoni Transform Drug Policy tar-Renju Unit li spjega li r-riski marbuta mal-użu tal-kannabis se jkunu qed jiġu indirizzati kif qed tiġi regolata f'pajjiżna.